Malta kellha l-ikbar rata ta' tkabbir fl-impjiegi mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan kien ikkonfermat mill-Eurostat li fi stqarrija qal li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet l-impjiegi kibru b'1.7% fuq il-livell li kienu fit-tielet kwart tas-sena. Dan ifisser li ż-żieda f'Malta hija kważi 6 darbiet ir-rata ta' tkabbir li kien hemm fiż-żona euro. B'din l-istatistika toħroġ ġimgħa wara li pajjiżna rreġistra tkabbir ekonomiku rekord ta' 6.1%. Meta mqabbel ma' sena qabel fl-2015 f'Malta kien hemm 3.5% aktar ħaddiema. Dan it-tkabbir jisboq sewwa tbassir tal-Kummissjoni Ewropea li ftit xhur ilu kienet ħasbet li kien ser ikollna żieda ta' 2.1. L-istatistika tal-Eurostat tindika li għat-tielet sena konsekuttiva pajjiżna kellu l-ikbar tkabbir fl-impjiegi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont il-Eurostat fl-2015 kien hemm kważi 195,000 persuna jaħdmu f'Malta. Dan ifisser li fi 3 snin ta' din l-amministrazzjoni inħolqu aktar minn 22,000 impjieg full-time u part-time. Fi stqarrija ntqal li l-Gvern jemmen bisħieħ li l-ħolqien tax-xogħol huwa l-aqwa politika soċjali. U għalhekk li f'dawn it-3 snin kien hemm enfasi kbira fuq miżuri biex aktar nies ikunu jistgħu joħorġu jaħdmu.